Tnied uffiċjalment il-ballu tal-qamar ta' Wissu, avveniment li ilu jsir snin twal bris il-Community Chest Fund li iżda fi kliem il-President George Vella se jkun l-aħħar edizzjoni ta' dan il-ballu waqt il-presidenza tiegħu. Dan sabiex jevita kull spekulazzjoni li possibilment jista' jibqa' terminu ieħor fil-presidenza. Dan l-avveniment ġimnidi waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz Verdala miċ-Chairman tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu Daniel De Petri Testaferrata, illi fisser din l-attività bħala tradizzjoni li ilha ssir għal tul ta' snin u saħansitra nżammet anke matul is-sentejn tal-pandemija. De Petri Testaferrata ssaħaq li l-ballu jaqqat is-sens ta' kultura mad-divertiment u l-filantropija. Il-President ta' Malta George Vella ringrazzja lil Markezin De Petri Testaferrata u lil bqija tal-membri tal-Kumitat Organizzattiv flimkien ma' l-sponsors li minn sena għall-oħra jagħtu l-appoġġ tagħhom. Il-President Vella għadda l-messaġġ tiegħu għal dan l-avveniment. Tista' tgħaddilna l-appell tiegħek lill-poplu peress li dan tista' tgħid l-aħħar August Mumble fil-presidenza tiegħek. Tista' ma kera l-aħħar wieħed imma fil-fatt l-istorja il-fatt snin jgħaddu u memġdubu li niftakar li snin diffiċli għaddejna minnhom meta kellna komplu organizzaw dal-ballu xorta fis-snin tal-Covid. Jiġifieri dis-sena suppost l-affarijiet ikunu ħafna iktar faċli milli kienu qabel. Però l-appell tiegħu wieħed, l-appell tiegħu huwa li nixtieq li dal-ballu jkun kif dejjem ngħidu kważi aħjar minn ta' qabel, però fl-istess ħin ukoll irrid li ndaħħal f'moħħ in-nies l-appell li dan mhux biss huwa okkażjoni ta' divertiment. Di okkażjoni fejn iva wieħed jiġi jieħu gost jilbes, jiltaqa' mal-ħbieb u jissoċjalizza, però wieħed irid jifhem li d-dħul minn din l-attività b'mod partikolari plus dak li ġibant l-sponsors imur għall-kawża ġusta. Il-kawża li nippruvaw ikollna biex ngħinu lil min ikun problemi soċjali u min jintlaqat sfortunatament bil-mart. U dan huwa xi ħaġa li huma talbiet kontinwi li deħlin til-Malta Community Chest Fund. Fil-waqt li awgura li l-ballu jkun ta' suċċess, George Vella esprima x-xewqa li fuq kollox ikun hemm attendenza sodisfaċenti li permezz tagħha tingħata għajnuna lil dawk kollha li jiġu fil-bżonn tal-Malta Community Chest Fund. Fil-fatt l ewlieni ta' dan il-ballu u li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawk l-individwi li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli kemm jekk ikkawżat mill-marda tal-kanċer kif ukoll minn mart serju ieħor.